Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier qaddis illum int qiegħed ferraħna bil-qawmien ta' ibnek u Sidna Ġesu minn bejn l-imwiet. Huwa kisser l-irbit tad-dnub tal-mewt u issa qed joffrilna ħajja ġdida bil-qawwa tal-qawmien tiegħu minn bejn l-imwiet. U rrid li bħala don, bħala l-ewwel, l-ikbar u l-isbaħ don, jagħtina d-don tal-Ispiritu Santu. Ibgħat b'qawwa mulej fuqna llum dan id-don tal-Ispiritu qaddis tiegħek. Ħajlaqqamna fil-ħajja ġdida li jagħtina ibnek Ġesu, ħajseddaqna u ħajkompli ikebbes il-qalb tagħna biex niggustaw il-preżenza ħajja ta' ibnek permezz tal-Iskritturi mqazza. Ibgħat b'qawwa l-Ispiritu Santu. Aħna nagħmlu it-talba tal-ulied li għallimna l-istess ibnek rebbieħ fuq il-mewt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Marija, Om l-Irxoxt, itlob għalina l-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. B'fera kbir insellmilkom illum u ngħidilkom lejt tajjeb lil kulħadd. Meta kont Ġerusalemm fil-ġurnata tal-Eid kien hemm tradizzjoni sabiħa immens, in-nies kollha li jiltaqgħu fit-triq insara kienu jsellmu lil xulxin. Pereżempju, l-insara tal-Knisja Griega Ortodossa bil-Grik kienu jgħidu Kristos Anestis u dak li jkun kien jwieġeb Aletinos Anesti, ġifieri Kristu qam mill-imwiet, tassew qam minn bejn l-imwiet, jew inkella l-insara Arab għall-Massieħ kam, ħakkan kam, jiġifieri il-Messija qam, verament qam. U jien insemmilkom dalgħodu illum din il-festa kbira tal-Eid il-kbir insellmilkom l-istess mod. Il-mulej qam tassew qam minn bejn l-imwiet. Ekku, illum nixtiequ illi nirriflettu flimkien fuq silta sabiħa immens fejn Ġesu juri ruħu ħaj irxoxt li żewġ dixxipli mexjin lura lejn ir-raħal tagħhom ta' Emmaus. Imma qabel ma mmorru fil-Vanġelu skont San Luqa, ħanaqraw iż-żewġ ċifrus illi isemmi San Mark fl-aħħar tal-Vanġelu tiegħu fil-kapitlu 16 vers 12 u 13 San Mark jgħid wara dan wera ruħu taħt sura oħra li l-tnejn minnhom huma sejrin bil-mixi lejn ir-raba'. Mbagħad ikompli u huma reġgħu lura u taw l-aħbar lill-oħrajn. Ekku, San Mark li huwa skematiku ħafna jirreferi għal-Vanġelu sabiħ li mbagħad San Luqa jagħtihulna bisħieħ fit-tmiem il-Vanġelu tiegħu, ekku jirreferi għal din il-manifestazzjoni glorjuża ta' Kristu rxoxt liż-żewġ dixxipli ta' Emmaus. Wieħed jismu Kleofa, l-ieħor ma nafux kien jismu il għaliex San Luqa ifakkarna illi probabbilment l-ieħor għandu l-ismijiet kollha tagħna. Għaliex il-mulej anke llum jixtieq juri lilu nnifsu kif sejrin naqraw kemm meta jispjegalna l-Iskrittura fit-triq tal-ħajja tagħna kif ukoll meta naqsmu il-ħobs permezz tal-Ewkaristija. Niftħu l-Vanġelu għal darba oħra fil-kapitlu 24 ta' San Luqa, mill-vers 13 sal-vers 35. Naqra twil imma sabiħ immens nisimgħuh u niggustawh minn qalbna biex imbagħad passoltu nagħmlu r-riflessjoni tagħna xkejkna fuqu. Dakinhar stess ġara
li 2 minnhom kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lehom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh u qalilhom x'intom tgħidu bejnietkom, intom u miexja. U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem. X'ġara staqsihom Ġesu? Qalulu dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li ju kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżdissa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li huwa ħaj. Mbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu in-nisa. Imma lilu ma rafx, qalilhom Ġesu. Kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu il-profeti. U ma kellux il-Messija ibagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuq. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' bir-ruħu li ju kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżdu ma ġaluh jibqa' magħhom u qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom u waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs qal il-barka qasmu u taħulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu ma kienitx inkebsa qalbna ġewwa fina. Huwa nkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u marru Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom il-mulej qam tassew u der lil xmon. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. 33 sena ilu kont għadni saċerdot novell. Ġerusalemm kienet il-festa tal-Eid, għandna tradizzjoni għandna l-Franġiskani illi lejt fil-għaxija u l-għada fil-ħodu l-Paskwetta u xek. Immorru hemma u su niċċelebraw din il-ġrajja tant sabiħa. Kont għadni żgħir, ħajjart 4 studenti minn tagħna u għedtilhom immorru bil-mixi u l-għada nerġgħu lura bil-mixi. Ħaġa li laqtitni, ovvjament dak iż-żmien ma kienx hemm it-triq prinċipali illi hemm illum, awtostrada biex ngħidlek aktar faċli sa ċertu pont biex tasal lejn ir-raħal ta' Emmaus fejn għandna s-santwarju li jfakkar din il-ġrajja. U mxejna daqsija u nofs, imma l-aktar ħaġa li laqtitni kien li aħna mexxin kien hemm ix-xemx nieżla
quddiemu. Dak il-ballun tan-nar nieżel wara l-għoljiet tal-ludija. Għadni niftakarha din ix-xena u f'qalbi dejjem hekk dak il-ballun nieżel u jinħeba wara l-għoljiet tal-ludija kien sinjal tal-qalb ta' dawn iż-żewġ dixxipli mexjin lejn Emmaus. It-tama tagħhom Ġesu kienu ppuntaw u investew, nużaw kliem modern, kollox fuq Ġesu. Kienu ntrabtu miegħu, kienu mxew warah bit-tama illi hu bħala Messija iwassal lilhom u lill-poplu tagħhom fil-glorja. Mbagħad it-tsunami tal-passjoni. Mhux biss, ma Ġesu mhux biss imut, imma jindifen u l-qabar tiegħu jiġi s-siġillat. Immaġinaw il-qtieħ il-qalb ta' dawn iż-żewġ dixxipli mexjin lejn ir-raħal tagħhom ta' Emmaus. U bħal donhom jiżvugaw ma' xulxin, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Għandna l-impressjoni ta' ħafna kliem li jsir kważi kważi paroli fil-vojt. U fil-vojt għax la fidi ma kien hemm fil-qawmien u allura lanqas tama. Xi ġmiel. Propju dak l-ewwel għejt il-kbir fl-għaxija, Ġesu xoxtriet illi jimmanifesta ruħu lil dawn iż-żewġ dixxipli. U intom indu ngħidu bħali aħna naqraw il-Vanġelu kemm Ġesu jidħol ftit mingħajr ma jimponi ruħhom. Ġesu resaq lehom, baqa' miexi magħhom, għajnejhom kellhom xi jżommhom biex jarfuh, ma kienx hemm fidi fil-qawmien. X'intom tgħidu bejnietkom? Intom u miexja. U b'dik il-ħarsa tan-niket, ekku. Iħarsu lejn dan il-barrani, ma tafx int x'ġara f'Ġerusalemm. U għal darb'oħra Ġesu b'dik il-ħlewwa, x'ġara. U propju f'dak il-mument Kleofa minn qalbu tisplodi l-istorja kollha ta' Ġesu. Kemm hu sabiħ meta wieħed jinduna li dak li jgħid Kleofa lil Ġesu stess fil-fatt huwa l-essenzjal tal-ħajja ta' Ġesu. Meta l-Apostli wara l-Pentekoste ixandru fil-qosor il-bxara tajba, dan huwa dak li jgħidu, dak li jgħid Kleofa. Bid-differenza illi Kleofa għandu l-aktar ħaġa importanti nieqsa. Illi lil Ġesu Alla kien qajmu minn bejn l-imwiet. Dak li ġara lil Ġesu ta' Nazaret, li kien profeta, setan, fl-emil u fil-kliem, qudiem Alla u qudiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għall-mewt u salbuh. Isimgħu l-kalba mill-ġdid ta' Kleofa. Konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Mal-ġrajja spiċċat. Tiġi għaddew 3 ijiem, jekk kien mejjed, jekk Ġesu dan il-profeta setan li fih qiegħdna t-tama kollha tagħna miet, issa żgur għaddew 3 ijiem u l-mewta tiegħu hija żgura. Imma x'kien ġara filgħodu? Xi wħud min-nisa tagħna ħasduna. Marru l-qabar, il-kadavru ma sabuhx. Qalu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li huwa ħaj. Mbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kien u kif qalu n-nisa imma lilu ma rawx. Aħna nafu li l-apostli sħajluh tewdin ix-xandira tal-qawmien ta' Ġesu min-naħa tan-nisa. Ftakru li Ġesu ried li jkunu n-nisa l-ewwel xandara tal-qawmien minn bejn l-imwiet. Sanlu jfakkarna illi l-irġiel dejjem l-irġiel u x'hekk. Dak li qalu n-nisa ħasbuh tewdin. Ħasbuh tewdin. U mbagħad bih l-ewwel imma bħala
Ġesu jibda jkebbes il-fidi dawn fil-qalb u jfakkarhom illi dik it-tbatija li minna kien għadda, l-istess mewt kienu kollha il-pjan talla għalih u għalihom. Ma kienx meħtieġ li bin il-bniedem jgħaddi minn dan kollu, daqs li kieku qed jgħidilhom imma intom għajnejkom magħluqa, boloħ, qalbi jibsa. Intom li tersqu lejn l-iskritturi, intom li l-iskritturi tisimgħuhom kull nhar ta' Sibt. Qatt ma wasaltu biex tifhmu illi il-ġrajja tal-passjoni, tal-tbatija, tal-mewt kienet kollha fil-pjan tagħna. Kemm sabiħa dik il-kelma illi jgħid San Luqa Ġesu bil-paċenzja kollha miexi pass pass fit-triq lejn Emmaus jgħidilhom u beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-iskrittura fuq. Ekku ninsegwa dawn ir-riflessjonijiet il-bieraħ jiena proponejt fid-dawl ta' silta oħra tal-Atti tal-Apostli li fost dawn is-siltiet li probabbilment Ġesu spjega lil dawn iż-żewġ dixxipli seta' kien hemm l-għanijiet tal-qaddej sofferenti ta' Jahve. Irrespettivament għalli ma kienu s-siltiet għax il-Vanġelu l-aħħar mill-aħħar ma jgħid xejn. ċert illi il-kelma ta' Ġesu bdiet tkebbes il-qalb tagħhom. Fil-fatt x'jgħidu wara li jarfuh ma kienitx imkebsa qalbna huwa jispjegana l-iskrittura fit-triq. Ovvjament dak it-tkebbis mhux it-textix uman. Huwa t-textix it-tkebbis tal-Ispiritu Santu, l-ewwel don tal-Irxoxt. Huwa l-Ispiritu Santu li jqanqal il-fidi, it-tama u fuq kollox l-imħabba. Ekku, permezz tal-kelma ħajja li Ġesu jispjegalhom, Ġesu jqanqal l-Ispiritu Santu tkebbis tal-qalb dawn iż-żewġ dixxipli tant li huwa ma jħalluhx jitlaq x'in jagħmel ta' bir-ruħu li se jibqa' għaddej. Idaħluh u Ġesu jgħix u jagħmel ġesti illi permezz tagħhom tisplodi l-memorja tagħhom huma li kienu għexu miegħu għal 3 snin. Il-ġesti tal-berik u l-qsim tal-ħobs u waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawlu. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh iżda hu għab minn quddiem. Ma kellhomx bżonn jaraw aktar il għaliex kienu esperjenzjawh ħaj irxox l-ewwel fil-qsim tal-kelma fit-triq u mbagħad fuq kollox fil-qsim tal-ħobs fid-djar tagħhom. Tindunaw x'bomba Ġesu tefalhom f'qalbhom mela bla tama kienu telqu mill-komunità tal-Apostli minn Ġerusalemm. Malli jagħmlu esperjenza tiegħu iħossu l-bżonn anke jekk issa kien bil-lejl u t-triq kienet imwera illi jiġru lejn Ġerusalemm u jaqsmu mal-Apostli allura mal-Knisja tal-bidu li kienet ser titwielet 40-50 jum wara fil-Pentekoste jaqsmu il-bxara tajba. Sabu l-11 u l-sħabhom miġbura flimkien dawn qalulhom il-mulej għam tas-sew u der li xmum u huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq kif kien warfuh fil-qsim tal-ħobs. Morru lura ftit għal ftit sekondi għal dak il-vers ta' San Mark li kien qal u der lil żewġ dixxipli fil-kampanja taħt sura oħra. Għaliex jgħid hekk San Mark? Il għaliex fil-verità l-Vanġelu li qed nirriflettu fuqu
mhijiex ħanitkellmu b'mod tekniku issa, ma importanti ngħidha, mhijiex dera bħall-oħrajn. Ma setawx jarawh imissuh bħalma mbagħad jagħmel Tumas li jdaħħal idejh fil-pjagi ta' Ġesu. Ma xorta jesperjenzjawh ħaj fil-qsim tal-kelma li kebset il-qalb tagħhom u fil-ġest tal-qsim tal-ħobs. Qisu bħal donnu din il-ġrajja vera li saħħet u li San Luqa jaġina b'dan il-mod tant sabiħ u kolorit daqs li kieku pittur kif fil-fatt kien għalmenu hekk tallimna it-tradizzjoni bikrija tal-Knisja. San Luqa irid jagħti tweġiba lil-domanda li kienu qed jagħmlu l-ewwel insara fil-komunitajiet tal-bidu. Jekk Kristu qam minn bejn l-imwiet kif nemmnu, kif nistgħu nesperjenzjawh ħaj fil-ħajja tagħna. U Luqa jgħidilna fil-qsim tal-kelma u fil-qsim tal-ħobs l-Ewkaristija, il-Qudiesa li bażikament hija r-rakkont ta' Emmaus illi ngħixuh fil-kuljum jekk nixtiequ jew almenu nhar ta' Ħadd fil-ħajja tagħna. Kristu rxoxt ikellimna permezz tal-Iskritturi jgħid kien qal il-Konċilju Vatikan it-Tieni 60 kważi 60 sena ilu. Kristu ħaj jinqasam għalina fl-Ewkaristija fuq l-artali tagħna f'kull qudiesa raw xi ġmiel. Allura kif nistgħu? Aħna li aħna poplu li nemmnu fl-Irxoxt, kif nistgħu ma nagħmlux esperjenza tal-Kristu ħaj? Kif nistgħu ma nixxenqux għall-Qudiesa? Kif nistgħu aħna ma nixxenqux għall-Qudiesa? Kif nistgħu aħna għal kwalunkwe raġuni superfiċjali nabbandonaw l-Ewkaristiji ta' nhar ta' Ħadd tagħna? Kif jgħid l-awtur sagru tal-Ittra lil-Lut kif ħafna minna ormai imdorrijin nagħmlu. Mingħajr l-Ewkaristija, mingħajr il-qsim tal-kelma u mingħajr il-qsim tal-ħobs dejjem xemx nieżla sejrin naraw qudiemna. Inkunu professuri, nafu kollox fuq Kristu, imma forsi għad ma nagħmlu esperjenza li huwa ħaj u li jingħata għalija fil-kelma u fl-Ewkaristija illum. Issa jiġrilna bħal żewġ disċipli ta' Emmaus nabbandunaw il-komunità għax ma fadlinniex aktar tagħna. Imma l-festa tal-lum tfakkarna illi Kristus vivid, Kristu jgħix huwa preżenti f'nofsna, jimxi magħna f'din it-triq imwera li bħalissa qegħdin ngħixu fiha. Imma xorta waħda bil-mezzi moderni għall-grazzja t'Alla sakemm l-affarijiet jiġu għan-normal, xorta għadu jaqsam il-ħobs magħna u jixxenna bħalma nixxenqu aħna bit-qarbina tax-xewqa illi jkun ħaj fina permezz tal-Ewkaristija. Illum ngħidu il-Messija qam, il-Mulej qam, tassew qam minn bejn l-imwiet. Jalla fil-kuljum tal-ħajja tagħna, bis-saħħa tal-Ewkaristija, bis-saħħa tal-mixja tagħna lejn Emmaus u lejn Ġerusalemm, aħna nkunu nistgħu ngħiduha kuljum. Kuljum fil-ħajja tagħna. Għax verament Kristu jgħix, il-Mulej qam, tassew qam minn bejn l-imwiet. Nsellmilkom u minn qalbi nawguralkom lejl it-tajjeb.